I had a dream the other night. F'dawn iċ-ċirkostanzi naħseb f'dak it-tabib li jaħdem fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei li għandu l-mara tqila u li meta jispiċċa mix-xogħol ma jistax imur lura d-dar u jkompli jgawdi tqala tagħhom flimkien. F'dik in-ners li taħdem fis-sala fejn diġà min nies infettati bil-virus li meta tispiċċa mix-xogħol ma tistax tmur lura d-dar u tpoġġi mal-mejda tikol ma' żewġa u ma' wlieda, titmur f'xi kamra f'lukanda jew f'xi appartament. F'dawk in-nurses u f'dawk il-carers fid-djar tal-anzjani uħud minnhom maqfulin magħhom hemm ġew. U f'dawk l-anzjani f'imsiken fl-aħħar żminijiet ta' ħajjithom kellhom iġarbu dan kollu. Veru għal ġid tagħhom. Immemnuni ngħidilkom tal-qsim il-qalb. X'irid inwassal dan? Sempliċi ħafna. L-appell tal-awtoritajiet tas-saħħa. Għalulna sempliċiment biex ma noħorġux. Noqogħdu d-dar. Fiċ-ċirkostanza li tittoħroġ bil-forsa x'titmur taħdem għax m'għandekx alternattiva oħra għax ma tistax taħdem mid-dar, mela allura żomm l-appelli tal-awtoritajiet tas-saħħa f'udnejk u żomm id-distanza. Aħsel idejk. Nerġa' nirrepeti, żomm id-distanza, aħsel idejk. Ħbieb, appell sempliċi qed jitolbuna. Huma qalulna lilna qogħdu d-dar intom u ħallu lilna li ġildu għalikom. Hija allura m'għandniex nirrikonoxxuha din, m'għandniex ngħidulhom grazzi billi noqogħdu d-dar. Ħbieb tiegħi. Ejja ngħidulhom grazzi billi noqogħdu d-dar. Jekk noqogħdu d-dar, nirbħu il-battalja u nkunu nistgħu nkomplu ngawdu din il-ħajja tant sabiħa. Qogħdu d-dar.